Lawa kif tafu l-Bibja hija ktieb ta' erf mingħand Alla. Però hemm 5 kotba fil-Bibja illi nafuhom bħal kotba sapjenzjali, l-kotba tal-erf. Kotba tal-erf. Ġob, Salmi, Proverbji, Ekklesjasti u l-Anja tal-Anjiet. Tgħidu fejn huma il-kotba f'nofs il-Bibja bl-eżatt meta tiftaħ Proverbji. Tarġa' tiftaħha Ġob. Fil-Bibja, fin-nofs eżatt. Illum se naraw fil-qosor x'inhuwa l-qofol, il-messaġġ ċentrali tal-ktieb tal-Ekklesjasti. L-Ekklesjasti. U allura se naqraw l-ewwel 11 vers. L-Ekklesjasti infatti hija kelma stramba, vera? Kelma mill-Grieg li titraduċi kelma ludija oħelet. Tgħidli oħelet xi tfisser. Xi ħadd li jiġbor il-miġema jew biex jgħallimha jew biex jippritkalha. Mela oħelet aħna ħadd isimgħuni nitkellem dwar il-predikatur. Il-predikatur huwa oħelet. Tajjeb illi kiteb tal-ktieb ktieb l-Ekklesjasti. Kliem il-predikatur bin David sultan f'Ġerusalemm. Fruwa tal-fruwat, jgħid il-predikatur, fruwa tal-fruwat kollox fruwa. Xi profet għandu l-bniedem it-taħbit kollu tiegħu li jitħabat taħt ix-xemx, nisel jgħaddi u nisel ieħor jiġi, iżda l-art tibqa' dejjem. Ix-xemx ukoll titla' u x-xemx tinżel u taġġel lejn il-post tagħha minn fejn terġa' titla'. Ir-riħ jonfoħ lejn il-nofsinhar, imbagħad idur lejn tramuntana. Idur biex jerġa' jibda l-istess dawrin tiegħu. Ix-xmajjar kollha jiġru l-baħar, iżda l-baħar ma jfur qatt. Lejn il-post minn jiġru xmajjar hemm jerġgħu jiġru. Il-ħwejjeġ kollha idejqu aktar milli l-bniedem jista' jgħid. Il-għajn ma tixbax tara u lanqas il-widna ma tgħejja tisma'. Dak li kien u dak li jerġa' jkun. U dak li sar u dak li jerġa' isir. U m'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Hemm xi ħaġa li għalija jista' jingħad ara di ġdida. Dik il-ħaġa kienet diġà teżisti fis-sekli ta' qabelha. Ma baqax tifkira tal-ħwejjeġ ta' qabel u lanqas ikun hemm tifkira ta' dak il-ħwejjeġ li għad iridu jiġru ma' dawk li għad jiġru aktar tard. Amen. Erru 30 sen ilu traduċejt dan il-ktejjeb għal Malti u pubblikajnieh. Ktejjeb sabiħ minn l-istampi. X'inhu l-iskop? X'inhu l-iskop? Min jien? Għaliex qed ngħix? Xi tfisser il-ħajja? X'jiġru għall-mewt? Dal-ktieb jurik tweġibi veri għal mistoqsijiet li żed penetranti tiegħek. U llum nirrealizza li dal-ktieb modern u miktub għall-udjenza kontemporanja huwa l-verżjoni moderna tal-ktieb tal-Ekklesjasti. Però l-ktieb tal-Ekklesjasti huwa bil-wisq iktar superjuri il għaliex huwa kelma mingħand Alla, direttament mingħand Alla, illi ġielna nsaqsu il-ħajja valla pena tgħixha. Għaliex mhux l-ewwel darba jew tnejn illi niltaqgħu ma' nies illi għandhom filosofija differenti għal kollox minnha. U bi kliemhom jisfidawk u jgħidulek x'inhu l-iskop l-aħjar li tagħmel suwiċidju teħles. Forsi l-iskop tal-ħajja huwa s-suċċess fil-qasam tiegħek. Jekk inti avukat jew bidwi jew kwalunkwe ħaġa fl-ekonomija, fl-edukazzjoni, fil-karriera partikolari tiegħek li ssib suċċess. Is-suċċess difatti huwa fattur importanti f'dawn il-kotba sapjenzjali li semmejna. Kollha juruk u jgħalmuk dik is-sena, dik il-ħila biex inti ħajtek tgħixha suċċess. Suċċess skont kif irid Alla. U allura l-Ekklesjasti meta wieħed jaqrah u naf li tal-inqas xi ħadd minnkom qrah il-ġimgħa l-oħra x'insar jaf li se tisimgħu fuqu. Ovvjament li ġara kien li da beda jiktibli u jistaqsini il għaliex beda jitħawwad. Xejn beda jaqra dan il-ktieb illi tista' faċilment tifhmu żmerġ.
Per eżempju, f'kapitlu 3 vers 19 jgħidilna għax ix-xorti ta' wlied il-bnedmin hija x-xorti tal-bejjem. Għax dak li jiġri lil dawn jiġri lil dawk. Bħalma jmut wieħed hekk ukoll ieħor għandhom l-istess nifs u l-bniedem m'għandu xejn aħjar mill-bima. Għax kollox fruha. U allura di xi ħaġa kontradittorja ma taqbilx mal-twemmin tagħna. U faċilment allura dan il-ktieb u difatti jintuża minn ċertu nies biex jgħalmu il-gideb. U jinstema negattiv, intu taqraħ jinstema negattiv, pessimist wis. Ġifieri tqil, juri id-diżillużjoni fil-ħajja, d-diżappunt fl-esperjenza umana, min minna qatt ma ddiżappunta ruħu b'xi ħaġa jew b'xi ħadd. Dal-ktieb jippreżentanna il-ħajja kif inġarbuha, kif jgħidu taħt ix-xemx. Ġifieri hawnhekk aħna mexxin fuq l-art, aħna nippruvaw nifhmu l-affarijiet u r-realtà ta' madwarna bil-moħħ uman tagħna, naraw li ħafna affarijiet jew ma assurdi, jew ma jagħmlu sens. Salamun, jew il-predikatur, jew Oħelet, tajjeb qiegħed jindirizzana mill-perspettiva ta' filosofija mondana, filosofija ta' moħħna, kif naraw l-affarijiet aħna bnedmin, u jgħid li taħt ix-xemx hemm ħafna diżappunti, hemm ħafna diżillużjoni, qed jippreżenta r-realtà kif ilaħħaq allura l-erf uman. Huwa ktieb li għalkemm ilu miktub kważi 3000 sena, jinstema kontemporanja ħafna, jinstema qisu ktieb illi iqanqlek, illi iġelek tiskot, iġelek tidħol fil-kamra ta' ġewwa u hemmhekk tibda taħseb. Ħafna letteratura naqraw, romanzi u gazzetti, taqrob u tinsa kollox ibqa' għaddej. Ma dal-tip ma tistax tibqa' għaddej, ma tistax. U impossibbli. Il għaliex jurik ix-xettiċiżmu tal-ħajja. Jekk ikun xettiku li bda jgħid ma nafx. Min jaf? Id-dubji. Jibda jurik dik li l-kelma famuża li jużaw illum l-angst tal-ħajja. Jisu għandna ċerta biża li ma nafux se jsir minna, ma nafux ir-riżultat, id-disprament ta' żminijietna li kiber u kiber ħafna. Xejn ġdid taħt ix-xemx, dak li esperjenza Salamun nesperjenzjawh aħna ukoll. Il-maġġor parti tal-ktieb infatti huwa monologu. Il-predikatur qiegħed jitkellem, jew qiegħed jippredika, qed jindirizzana. Qed jindirizza lilna il-miġema u qiegħed jirrakkonta l-odissea morali tiegħu innifsu. U x'ġarrab. Qed jgħidilna fl-esperjenza tiegħi araw xi ġrali. Provajt ħafna affarijiet u għandi r-riżultat. Hija l-odissea ġifieri dan għadda ma' ħafna avventuri, ħafna sperimentar, isu vjaġġ biex naraw x'nistgħu niskopru taħt ix-xemx. Jew nistgħu nsejħulu wkoll pellegrinaġġ ta' skoperta, imma forsi fl-aħħar mill-aħħar hemm x'niskopru fil-ħajja. Aktar milli jaraw għajnejna u aktar milli jisimgħu widnejna. Jew fl-aħħar mill-aħħar se jkun diżappunt u se nibqgħu nċejqu. Kif ngħidu bil-Malti nibqgħu nsafru lajda. Wara dit-batija u dan is-saram u dal-problemi li rridu nħabtu wiċċna magħhom sena wara sena biex imbagħad x'se jiġri. Il-messaġġ prinċipali jew it-tema prinċipali tal-Ekklesjasti tinstema sabiħ u ħelwa. Isimha bl-Ebrajk kif kitibha Salamun. Ħavel ħavellim, ħakkal ħavellim. Tinstema sabiħ. Imma x'int tkun taf xi tfisser tiksaħ. Tiksaħ. Fruwa tal-fruwat. Fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. Kliem ispirata. Kliem fil-Bibja. Fruwa tal-fruwat, fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. Isa għandek roda tal-Land Rover, qiegħda ddur, imma waħla fit-tajn.
frua tal-fruat. U kultant meta naħsbu ngħidu xem, dak li kien u dak li se jerġa' jkun. U dak li sar u dak li se jerġa' jsir. Hemm din il-monotonija. Din isa sena wara sena u dejjem istess. Vera? Lejn xiex sejrin, x'inhuwa il-destinazzjoni tagħna? Il-kelma ħafel frua. Infatti Salamun juża fil-ktieb mhux xi ktieb twil tax il-kapitlu. Pjuttost qosra. Juża 38 darba. Ġidinni għal-mota dejjem qed idoqqa matul il-ktieb kull darba frua tal-fruat. M'hemm xejn ġdid taħt ix-xemx. Isna mhux qisu qiegħed jippreżenta l-ħajja bħala vanità, bħala daħna. Meta daħna ta' murtal pereżempju l-ewwel storbju sħiħ. Imbagħad tifforma tiddaħna u tibda tikber sakemm wara 5 minuti ma tiddirx iżjed. Dik hija ħajjitna hija qisha d-dell. Id-dell jekk inti tiffissa fuq u toqgħod tħares lejh kif qed jifforma mal-ħajt ma tarax miexi. Imma jekk tinżel isfel, tagħmel kafè u tiekol biskuttello tarġa' titla', ikun mexxa daqshekk. Il-ħajja miexja u tidher xi ħaġa bla sugu. Għax intaqsar ma ssib xejn. Tidher bħal dak li l-Maltin sejħulu candy floss. Jew kważi l-Maltin kollha sejħulu candy floss. Qed tiekol minnha. Tiekol minna. U għadek bil-ġuħ. Qed tiekol xi ħaġa kbira. Qed tifhem? U qed tiftaħ rbieq quddiem it-tfaqal l-oħra. U x'int kilta tgħid x'inhu l-iskop? X'inhu l-iskop? Il-ħajja jisa miraġġ. Li inti minn għalik ħassib l-ilma imma imbagħad x'intasal tgħid għajnejha daħqu biha. Isa fwar. Xi ħaġa għaddiena ħafna, tgħaddi. 4 ijiem u puff. Niftakar f'istorja li darba kiteb awtur Amerikan fejn jirrakkonta li n-nies kienu wieħed jisparixxi. U n-nies jibqgħu għaddejjin, ishom ma ġara xejn u ishom ma jinnotaw xejn. Jisparixxi u daqshekk. U kulħadd tgħaddej normali, ma tafu li d-dinja r-realtà li qegħdin fiha bħalissa. Vers mi jgħidilna il-ħwejjeġ kollha jdejqu aktar mill-bniedem jista' jgħid, lajn ma tixbax tara u lanqas il-widna ma tejja tisma' rridu. U qatt ma ħna xebanin, qatt ma ħna jisna sodisfatti. Kollna btit niskapulaw din l-affermazzjoni ħavellim, ħakkal. Ma taqbix ma rridx nkun konfrontat dawk il-ħsibijiet. Ħanibqa' għaddej bil-ħajja normali tiegħi. Frattant, Salamu jgħidilna illi t-tagħlim tiegħu ingħatalu minn raj wieħed. Ingħatalu minn Alla. U ktib filosofiku illi Alla nnifsu tagħna sabiex iva jgħidilna li jekk aħna ħarsu lejn ħajja bl-għajnejn orizzontali tagħna kif narawha hawnhekk fuq l-art. Kollox huwa frua. Il-kelma ħavel jew frua juża fi 3 sensi differenti. Juża l-ħwejjeġ transitori, ħwejjeġ li jgħaddu. Kollox jgħaddi. Il-sultan li l-iżjed ir-renja safennafu aħna fl-istorja safennafu aħna. Tajjeb kien Luigi 14 ta' Franza. Dana ir-renja 72 sena 110 ijiem. Immaġinaw. Tela fuq it-tron meta kien għadu tifel. U il-ħajja tiegħu kienet ħajja lussuża. Bena Versailles 30,000 ħaddiem għal ma nafx kemm il-sena biex jibnulu dal-palazz fejn hemmhekk ikun jista' jixxampla u jagħmel li jrid, faqqar il-pajjiż biex jistana u jgħix ħajja rjali hu. Qed tifhem. Fatik jgħid l-età c'est moi. Il-pajjiż huwa jien. Infatti laqmuh Luigi l-Kbir jew l-Roi Soleil, ir-re xemx. Ir-re li mingħajru ma ngħaddux. Tafu x'ġralu?
Miet. U poġġoh f'tebut sabiħ f'nofs il-katedral ta' Pariġi. U nġemgħu n-nies il-barat. U l-Knisja kienet mudlama. Ħlief għal xema waħda qudiem it-tebut tiegħu, xema waħda. U l-funzjoni bdiet billi l-Arċisqof resaq lejn il-katavru b'subgħih tefa' x-xema u qal sic transit gloria mundi. Hekk tgħaddi il-glorja ta' id-dinja. U Luigi XIV kien sultan glorjuż li kien irid jagħmlu. Jekk irid jippersegwita lill-Evanġeliċi, fi żmienu 50,000 Evanġeliku kelli jitlaq minn Franza jemigra l-Amerika minħabba l-persekuzzjoni insensata tiegħu ta' darra. Frattant, minħarsu lejh u ngħidu ħadd mhux ċentru tal-univers. Laqas int. Laqas jien. Kulħadd huwa dispensabbli. Minn dak il-lat allura Salmu qed jgħidilna li kollox huwa frua. Il-kelma wkoll juża għal affarijiet futili, affarijiet li x'inta saru ma ssib xejn. Affarijiet bla sens, bħalmu għal-poter u l-fama jidru sostanzjali li jkollok il-poter, li jkollok siġġu fil-Parlament Ewropew, nistgħu nibqgħu nsemmu l-affarijiet li qed jiġru madwana vera, frattant dawk ukoll huma futili, fl-aħħar mill-aħħar x'jiswew. Smajtu bil-filosofu Grek Diogene, iċ-ċiniku. ċiniku ġej minn kelma bil-Grek li tfisser kelb. Dal-istil ta' ħajtu kien li jgħix bħal kelb, sab bettija vojta, qalba fuq zaqqa, faqal qiegħ tagħha, u dik il-bettija kienet daru, kienet is-salott tiegħu, il-ċina tiegħu, il-kamra tas-sodda tiegħu, il-bitħa tiegħu, il-loki tiegħu, kollox. Ġiet il-bettija. Qed tifhem. Biex jipprotesta għall-istil ta' ħajja tal-Latinjani sħabu. Darba mar Alessandru l-Kbir. Alessandru l-Kbir mhux taf xejn ngħidulu il-kbir, qed tifhem. U mar qudiemu Diogene kien f'din il-bettija hemmhekk. U Alessandru qallu li trid nagħtihulek. Ma ħaseb forsi ħajtolbu xi velleġġjatura jew ħajtolbu xi pożizzjoni fil-gvern tiegħu. U dam jgħidlu jgħidlek li titlobni nagħtihulek inwiedek. Fl-aħħar mill-aħħar Diogene qallu jekk jogħġbok x'għand warrabli fil-ġenb għax qed tagħtili x-xemx. Kollox huwa futili. Qed tifhem, waqqas qallu l-eċċellenza tiegħek taf. Jekk jogħġbok x'għand. Salmu juża l-kelma frua, hevel, għal dak li huwa inkomprensibbli. Kemm hemm affarijiet li jiġuna f'moħħna ma nafuhomx imma. Kemm taf fil-ħajja, kemm taf, forsi taf is-sajjar, forsi taf tagħlem it-Taljan. Għandek xi ta' xejn tarif fil-qasam tiegħek imma kemm hemm affarijiet li ma nafuhomx. 99.999. Ħafna affarijiet huma enigmatiċi, inkomprensibbli. Il-misterji u l-għanijiet talla. Kif nistgħu nippenetraw fihom. Kollox l-erf tagħna għandu l-limiti tiegħu, il-limiti tiegħu u l-modi tagħhom ma inskrutabbli. Xi nippruvaw nifhmu lil Alla. Qed tifhem. U dan qed jgħidu wieħed mill-ikbar orrif li qatt rifsu fuq l-art, Salamun. Mhux jien qed ngħidu, Salamun qed jgħid. Kollox huwa frua. Kollox huwa frua. Jekk taqrah il-ktieb tiskopri li qed jipprova jsib tweġiba għal mistoqsija waħda kruċjali. X'inhu l-vantaġġ tal-ħidma tagħna u tal-erf tagħna. Ġifieri dak li jagħmlu jdejna manwalment u dak li rnexxielna nagħmlu moħħna x'iswa. Dik hemm mistoqsija tiegħu. Il-kelma profitt jew ilieħ li qed jipprova jsib fil-ħajja jużat 18-il darba. Hekk jibda. Xi profitt għandu l-bniedem mit-taħbit kollu tiegħu li jitħabat taħt ix-xemx. Mistoqsija tajba u tajjeb illi aħna nieqfu biex nwiġbuha. Xi profittu? Illi inti titbażwar u tisar u ssir kelb għax-xogħol? Xi profitt hemm
jitkellem dwar ix-xogħol u l-premji tax-xogħol. Għax huwa bniedem realist u jaf li min jaħdem se jkollu ċertu profitt temporanju. Però finalment jgħid li kollox huwa frua. Kapitlu 2 vers 18 jgħid iva jiena I hated ix-xogħlijiet kollha li jiena għamilt taħt ix-xemx għax rrid tinħallihom lil min ġej warajja. Xi beda jirrealizza? Qed nikber u qed nibda ħafna palazzi u ħafna affarijiet, mirt inħallihom għal ta' warajja. U min jaf ikun xaref jew jiblaħ dal ġej warajja. Meta kelli 17 sena kelli esperjenza ħdimt 3 xhur receptionist fil-Lukanda Calypso għawdex. Meta bakun fissat inta fil-ħodu, night shift, u daħal dan il-jisu ġuvni kien. Għata jixxengel u jitkellem mawweċ, u warra tela l-sibet lu dak minu, għalli dak il-baħnan ta' kerċe, minn ta' kerċe. Għalli baħnan għala. Għalli dak taf kam wiret minn għantizijiet tijaw. Kolla ma kienux mizzewġin. Kolla għattaw ħajjitom jaħdmu fil-raba minn zbih il-jum salabex u ħallewlu kollox. U ma jafx se għamil bil-flus li għandu. Ma jafx se għamil bil-flus li għandu. Tafux ġara 5 min wara? Berbaqhom kollha. X'ironija. Imsiken dawk it-tzijiet. Vera? U dak li qed jgħid Salamun hawnhekk. Illi inti taħdem u tistinka u ħatħalli t-taħbit tiegħek kollu għal ta' warajk biex gawdu. X'diżappunt. Ix-xettiċiżmu tibda tħolli ħuġbejk la vera? Xi gwadanja l-bniedem minn ħidmietu. Frattant Salamun xorta jgħidilna, isma' fl-aħħar mill-aħħar, idħol fil-perspettiva tiegħek. Flok tiddispra, aġġosta ruħek. Nafu li aħna limitati, imma tibqax żlugat. Tibqax diżorjentat. Alla tak xogħol biex tagħmel, għamlu bil-ferħ. Jekk Alla tak familja, gawdu dik il-familja. Irridu nkunu realisti qed jgħidilna illi anke fl-impjiegi u l-intrapriżi u marra rridu insib sodisfazzjon. Avolja naf illi ħta xogħli mhux se jibqa' tiegħi dejjem imma ħajkun ikkanċellat bil-mewt. Forsi smajtu għall-istorja ta' dak in-nannu illi rasaq fuq in-nepputi u qallu x'qed tagħmel? Qallu qed nistudja nan. Qallu għalfejn qed tistudja, mhux biex ngħaddi mill-eżamijiet. U għalfejn titgħaddi mill-eżamijiet, mhux biex nidħol l-università, u għaliex tidħol l-università, mhux biex niggradwa, u għaliex tiggradwa. Mhux biex naħdem bħala avukat, u għaliex taħdem bħala avukat, mhux biex naqla ħafna flus, u għalfejn titqal ħafna flus, mhux biex niżżewweġ, u għaliex tiżżewweġ, mhux biex nrabbi familja, u għaliex trabbi familja, mhux biex ngawdija, u wara tgawdija, nkun kbirt imbagħad nan qallu, u wara li tikber x'jiġri, mhux nixjieħ nan. U wara li tixjieħ x'jiġri. Allu sadajaqtni nam bil-mistoqsijiet tiegħek. ħavelim, ħakkal ħavelim. Kenna bżonn nitgħallmuha bl-ammendi. Fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. Salamun ridna nkunu realistiċi, mhux nagħmlu bħal dik in-nama li titferrasa irridu nikkonfrontaw il-ħajja b'mod realistiku. Iva, il-ħajja għandha l-limiti tagħha, għandha il-sens tal-fruwa tagħha. U frattant Salamun jagħtina parir gawdu għall-ħajja għaliex hija don mingħand Alla. Jaddom minn Alla. Mbagħad aktar tard u għaddej jibda jgħidilna gawdu d-don minna ma tinsew id-donatur. Minna ma tinsew minn tajilkom. Din il-też li jagħtiha fil-bidunet tal-ktieb ħavelim, ħakkal ħavelim. Wasal għalija wara li dam jesperimenta mhux ġimgħa ħajtu kollha. Ħajtu kollha naħsbu li dan il-ktieb Salamun kitbu fix-xuħitu.
u jagħti titwila lura għar-renju tiegħu, l-esperjenzi tiegħu, x'ġaralu, l-osservazzjonijiet ġenerali, osservazzjoni personali tiegħu. U jibda billi jgħid li iva l-ħajja hija attività repetittiva, kapaċi tkun monotona, tejjik, kollox jinbidel u frattant kollox jibqa' l-istess, vera. Ebet jimilu kien ix-xitwa issa s-sajf, ma nafu li ġejja x-xitwa, mbagħad ġejja s-sajf. Vera jew le? Xejn ġdid taħt ix-xemx. Xejn ġdid taħt ix-xemx. L-uomo Ruman ukoll jispiċċa f'debolizza estrema u anke f'senilità. Jibda jonqoslok is-smieħ. Għajnejk jibdew jitpaċbxulek. Vera, il-ġilda tibda titkemmex u mhux tista' tagħmilha lotions. Stennija. U riġlejk jibdew jirtodu u tarma bil-bastun. Da kolli jiddeskrivih Salamun fl-aħħar net. Fejn jagħti b'mod realistiku x'jiġrina lilna is-snin il-modja ta' żmien x'tagħmlilna. L-uomo Ruman jispiċċa u l-istess mewt għall-għaref u wkoll għall-iblaħ, għall-bniedem u għall-annimal, għas-sinjur u għall-fqir. Kollha kemm aħna naħseb rajni il-funeral tar-Reġina Elisabetta II. Funeral babaw, dam sejjer ġurnata sħiħa. Naħseb anke il-povra Reġina iddejqet. Ġurnata sħiħa. Tafu li dakinhar stess meta sar funeral tar-Reġina, sar ukoll funeral ta' wieħed tal-lab li ħadd ma jafx ismu. U t-tnejn niżlu taħt it-trab jew niżlu taħt it-trab u t-tnejn bdew jitħassru bl-istess mod u bl-istess rata. Qed ngħid sewwa? Imma r-Reġina Elisabetta II kulħadd jaf biha. Kulħadd sema biha. Imma onestament, min sema bir-Reġina tal-Ingilterra, ir-Reġina Anne? Olli dekom. Ir-Reġina Anne. Smajna bija. Għexet 200 sena qabilha. U frattant kważi kulħadd nesija. Kważi kulħadd nesija. Vera, il-modja ta' żmien tnessi u tordhom kollox. Salamun hawnhekk jagħmilna peċi kbir. Qed jgħidilna jien żbaljajt, imma issa mill-iżbalji tiegħi tagħmlu intom. Il għaliex qisu dan il-ktieb huwa d-djarju tiegħu. Qisu qed jikteb l-esperjenzi tiegħu, l-investigazzjonijiet empiriċi tiegħu minn xi ħadda, minn xi ħadda. U jirrakkontalna kollox. Infatti f'kapitlu 2 jibda jgħid qed f'qalbi issa ejja, ħanġarbek bil-ferħ, mela l-ewwel ried jgħid, ried jipprova, il-ferħ, irid isib il-ferħ. U int se tgawdi l-pjaċir għallilha lil-ruħu, int se tgawdi l-pjaċir. U wara dan ukoll fruha. Il-ferħ prova jsibu ma sabux. Qed jiniddaħ bluha u għall-ferħ x'jiswa. Ħabbrikt ukoll f'qalbi biex nagħti lil nnifsi għall-inbit bit-tama li nsib x'inhu l-aħjar għal il-bnedmin li jagħmlu taħt is-sema u mill-ftit jiem ta' ħajjithom, iżda qalbi kienet immexxija mill-erf u mhux momija mill-bluha. Għamilt xogħlijiet kbar bnejn djar. Qed isemmi kollox. Semma il-konsumerizmu il wieħed jonfoq. Il-bini ta' proprjetà, id-delizzji, illum nistgħu nżidu d-delizzji ta' sport, safar, tisjir, semma l-ġonna l-qaddejja, kelli kemm rid qaddejja bħalna, kemm għandna gadgets, computers, Alexa, min kollox qaddejja. U qaddejja utli u ma jfux jipprotestaw dal-qaddejja, għax taf sura mis-swieċ jkollhom jobdu normalment. Isemmi il-kollezzjonijiet li kellu tal-fidda u tad-deb, il-kantanti.
kemm nies ifittxuhom il-kantanti klassiċi, il-kantanti moderni, il-kapriċċi li jagħmel, il-biberi, in-nisa, l-inbit, il-mużika, d-divertiment, il-materjaliżmu, ma ċaħħat ruħu minn xejn jgħidilna, minn xejn, vers 10 u kull ma kienu jixtiequ għajnejja ma kontx nirrifjutawhomlhom. Ma kont inċaħħat il-qalbi minn ebda ferħ. Għax qalbi kienet tifraħ bit-taħbit tiegħi kollu. U dan kien semi għat-taħbit tiegħi kollu. Imbagħad ikkonsidrajt kull ma kienu għamlu idejja u t-taħbit li tħabat biex għamiltu wara ħavel ħavelim ħakkal ħavelim għal. Fruwa tal-fruwat u kollox fruwa. X'ħassra u x'vera. Illi taħdem, kollox intesa, kollox jider bla sens. Kemm niftakru fl-antenati tagħna? Kemm niftakar fin-Nannu Manweli? Illi meta l-aħħar niftakart fih ġew. Illi dan kont immur regolament għandu biex jagħtini l-perlini u darba fis-sena biex jagħtini l-istrina wkoll. Ma kemm niftakar fih illum? Meta kelli 7 snin. Kemm il-darba niftakru fl-Lavallett illi ħelisna mill-Ottomani. Għamilnilu monument il-belt. Imma ngħaddu qudiem il-monument la tislima u xejn. Vera? Kemm kien hemm pitturi, skulturi, kompożituri, kittieba, esploraturi, xjentisti, filantropi li intesew! Taw is-sem tagħhom min ivvinta d-dawl, l-elettriku, min ivvintaħ? Min ivvinta l-computers? X'ironija u x'vera, x'ironija. X'ironija. Kulħadd jintesa, aħseb wara jien. L-ansifer, aħseb wara jien. Vera? Kapitlu 2 vers 16, għal-sew tal-għaref u sew tal-ibla it-tifkira ma ddumx għal dejjem. Iżda malli jgħaddu ftit jiem kollox ikun intesa. U kif imut l-għaref? Kif imut l-għaref qed jgħid? Bħall-iblaħ. Il-popolarità, isemmi l-popolarità, is-suċċess politiku, l-fama tajba, l-approvazzjoni tal-massa li tipprova tinoġob ma' kulħadd biex kulħadd jaqlalek il-kappell u jsellimlek u jonorak. Għal dawn huma instabbli huma diżappuntanti, il għaliex qegħdin ngħixu f'soċjetà umana sfigurata bl-inġustizzji jgħid. Ara ma taħsbux l-inġustizzji qegħdin fi żmiena biss. 3000 sena ilu qed jgħid. Soċjetà imdamdma bl-inġustizzji, nuqqas gravi ta' opportunitajiet indaqs, enimmi, superfiċjalijiet, ipokresiji, meta miet l-Roi Soleil, dan ir-re famuż ta' Franza, illi kien sultan immorali, abbużiv u ħażin. Għamlulu l-aqwa funeral statali. Xi ipokresiji fid-dinja li kollna nġarbu narawhom b'għajnejna u kważi kwa nistgħu nagħmlu xejn. Ħavel ħavelim, ħakkal ħavelim. Il-bniedem jgħidilna wkoll Salamun għandu problema, ma jafx kemm jixtieq ikun jaf, ma jafx. Ma jistax isib li rotta jmissu jaqbad li ma triq għall-aħjar suċċessi, inħossuna severament limitati, kemm il-darba ngħidu aħna din ngħixu blata, vera, inħossuna limitati. Imma ngħidilkom ħaġa, mhijiex ir-Russja jħossu l-istess. Ma taħsbux mhijiex ir-Russja qiegħed imur minn post għal ieħor imwaħħal qiegħed f'dak ir-raħal tiegħu fejn minn hemmhekk qed jaqla ħobsu. Din hija r-realtà tal-ħajja. Da kollu jgħid Salamun kollu bla sens u ġieri wara r-rieħ. Ġieri wara r-rieħ, murra prova qbad ir-rieħ. Ma tistax. U għalhekk Salamun jiddeskriv din il-vessazzjoni tal-ispirtu. L-ispirtu ta' ir-ruħ tagħna mdejqa, anke depressjoni, il għaliex il-ħajja kultant ikollna ngħidu li hija bħal kelb qed jipprova jaqbad dembu stess. Imqar ħwejjeġ li jidhru sensibbli u sinifikanti f'għajnejna bħal mija żżogħżija
Is-soqsija xi ħaġa mill-isbaħ, vera, opportunitajiet potenzjal quddiemek. Jew bħal huma rikkazzi jgħid illi huma ħavellim. Fruwa tal-fruwat. Fruwa tal-fruwat. Tolstoj nafuh bħala dak ir-romanzi Russu li kiteb wa żewġ romanzi tad-dinja. War and Peace u Anna Karenina. Ħoxnin. Kull darba ħares lejn ħanibda naqrah għax huma klassiċi u ktieb klassiku huwa ktieb li kulħadd sema' bih imma ħadd ma qrah. Ħatifhem. Però Tolstoj kiteb ħafna stejjer qosra, waħda minnhom jisimha How much land does a man need? Kemm għandu bżonn art il-bniedem? Bidwi li kellu għalqa u di l-għalqa qal imma karotti business ta' nagħmel fija u l-patata u l-xejr. Allura xtara l-għalqa ma' ġenba. Imma l-sena ta' wara xtara għalqa oħra u jien kollu jwessa il-medda tal-art. Ħela saħtu kollha marat mill-preżident. Kellu art kemm trid sal-orizzont. Imma x'ġaralu fl-aħħar kif tikkonkludi l-istorja sa naraw. Illi tintefaq u tinqered għal xejn. Għal xejn. Frattant il-predikatur u miexi matul din l-odisseja tiegħu, matul dal-vjaġġ tiegħu, jibda jurina li għandu fidi falla. Qabel beda jisu fit-tlam għandu fidi falla. U għaxettiku. Ġifieri, tistaqsi dal-mistoqsijiet illi jagħmluh skomdu lilu, u anke lilna jagħmluna skomdi. U jgħid ir-realtà hija enigmatika fiha ħafna ħaġa moħġaġa, vera. U jafu kolli jalla m'għandux għalfejn jiġġustifika li nnifsu magħna, m'għandux għalfejn jispjegalna ħanagħmelek għax jew ħanagħmelek tiftakru l-iswa ta' ġob, meta Alla wieġbu mir-rifnu ma spjegalux kollox, ma spjegalu xejn. U sala mumkin jafu dan. Meta taqra l-ktieb, infatti jidher illi dan Kohelet, il-predikatur, jidher kultant mhux koerenti, mhuwiex ċar x'irid jgħid. Għax meta qisu jikkontradixxiha aktar l-qudiem. I mean, għawek qed jgħid mod, imbagħad jgħid mod ieħor. Għaliex? Soluzzjoni sempliċi. Għax qiegħed jassessja l-affarijiet. U huwa għaddej matul il-vjaġġ tiegħu qiegħed jevalwa u anke qiegħed jikkoreġi lilu nnifsu. Qed jikkoreġi lilu nnifsu. Qed jamenda ħsibijietu. Bil-mod il-mod qed jibdel il-perspettiva tiegħu. Minn perspettiva taħt ix-xemx finalment jgħidilna hemm perspettiva oħra. Kif qedtilkom, Salamun huwa autobiografiku, qed jitkellem l-esperjenza tiegħu. Qed jgħidilna rapprovajt minn kollox, ma sibt kuntent it-samkien, tagħmlux bħali. L-unika triq sensibbli hija l-biża' Alla jgħidilna. Impossibbli tkun sodisfatt, realment sodisfatt apparti minnu. Di għajta f'nofs il-ktieb u mbagħad fl-aħħar ukoll jikkonkludi biha. U allura nibdew ngħidu mela aħna l-insara. Għandna storja twila fuq l-art. Illi nisbħalna għarfu jerfaw lubhom il-fuq. U bħal Sant'Agustin per eżempju, x'qal fil-bidu tal-konfessjoni tiegħu, mulej int ħlaqtna għalik innifsek. U qalbna ma tistrieħx qabel ma tistrieħ fik. Alla ħlaqna għalih innifsu u qalbna ma tistrieħx, ħatibqa' frustrata, ħatibqa' diżappuntata biss meta ddur lejh. Il-Katekizmu ta' Westminster għandu l-ewwel mistoqsija billi tgħid x'inhu għal-għan ewlieni tal-bniedem. X'inhu għal-għan ewlieni tal-bniedem? Għajk ikolli nidħol id-dar tiegħek mill-ventilatura fis-satien ta' filgħodu. U inqajmek f'daqqa. Ħatifhem, u ngħidlek x'inhu l-iskop prinċipali għal ħajtek. U inti tgħid iżomm waħda ix li ddaw, min inti? X'inhu l-iskop prinċipali għal ħajtek?
ħanġi daqsxejn ftit, ħanibda naħseb daqsxejn. X'jista' jkun l-iskop ħannara ta' għadek ma wasalx. Jekk tagħmel hekk, għadek ma wasalx. Ix-xenarju għandi f'moħħi huwa li nġi qajmet fis-sat ta' filgħodu. Irredek tnejn. U ngħidlek x'inhu l-iskop prinċipali ta' ħajtek? Li tigglorifika lill-Alla u tgawdiha għal dejjem. U tini darek u tarġa' timtett u torrod. Ejwa. M'għandu jkollna ebda dubju, ebda eżitazzjoni x'inhu l-iskop għal ħajjitna li nigglorifikaw lill-Alla. Jekk nonqsu milli nagħmlu dan, ħavel ħavelim, ħakkal ħavelim. Ejwa. Dak li qed jgħidilna Salamun. Qed jgħidilna li apparti minn Alla kollox min ħadd esperjenza xejn li frustrazzjoni, diżappunt, ħatkun diżorjantat, ħatkun żbuxlat. Żbuxlat. Għandek din il-boxla qiegħed fid-deżert u din il-boxla għandha il-labra miksura. Mhu jsib it-triq. Salamun jurina wara li dam jidħol fi sqaqien u ma jistax labirint sħiħ. Fl-aħħar jurina, dinja triq. Allora l-ktieb huwa ktieb evanġelistiku, huwa ktieb miktub għal nies ta' triq. Għal dawk li l-Alla ma jafuhx. Għal dawk li l-Alla taħu darhom. Ma jidux jafu bih. Għaliex iġibna f'dipendenza totali fuq il-mulej. Il-ħalliq tas-samawlat, il-kreatur omnipotenti, il-ħakkim sovran, l-imħallef infallibbli. Apparti wieħed jara fil-Alla li huwa r-realtà suprema, jibda jagħmel użu xieraq mill-ħajja. Iva. Jibda jagħmel użu denju mill-ħajja, mill-bqija il-ħajja tieħu biss bixra traġika. Jew bixra farseska. Waħda mid-diskorsi twal ta' Shakespeare jibda all life's a stage. Il-ħajja kollha hija qisha reċta. U jibda jirrakkonta mit-tfulija, għaż-żożija, għall-adultezza, għax-xuħija. Il-ħajja tidher jew traġika jew kummedja, però żgur ma tidhirx fis-sinifikatu d-dinjità illi Alla żejjinna biha. Il-ktieb huwa wkoll filosofija ta' ħajja. Jgħalmek tieħu d-direzzjoni korretta għal ħajtek. Ovvjament huwa ispirat u żvelat lilna minn Alla nnifsu. U jgħallimna li kif inħarsu lejn Alla ħanħarsu lejn ħajjitna. U x'nagħmlu b'ħajjitna jiddetermina x'nemmnu verament dwar Alla. Ma' qogħdin flimkien. Kif tgħix, inti x'tgħix għal glorja u tgawdija t'Alla. Jew inkella biex inti minn għalik ħatimla żaqek bil-candy floss. Juri Alla x'post għandu fajtek. Jekk ma tagħmilx hekk, ħajtek tkun qisha daħna ta' murtal. Tidher ftit daqshekk. Tinnotaw illi forsi dawk li jitħajru jmur jaqrawh dal-ktieb. Tinnota illi Salamun jibda biex jinkina, jibda jinbixna. ħavelim, ħakkal ħavelim. Ngħidu x'inhu jħawad da. Jibda biex jinkina. Imma mbagħad jurina illi iva l-fruwa irreali, il-fruwa tal-ħajja irreali, tafu li għalimma minħabba dnub. Minħabba dnub. Alla suġġetta il-ħolqien tiegħu għal fruwa, għal anke il-ħajja tagħna minħabba dnub. Ma tafu intom li dnub għad jitneħħa. Id-dnub diġà Kristu ħallas għalih u għamel patti għalih sabiex ma nibqgħux. Iva, dik il-fruwa se nħossuha imma nafu li hija fruwa bit-tama. U dik tagħmel id-differenza kollha. Hija fruwa bit-tama. Il għaliex Alla ikkanċella dnub tal-fidili tiegħu u allura l-ħajja flok saħta hija barka.
hija barka minn għandu. Tal-ktieb jatina skossjatura, jiredek. U għanna bżon nkunu mreda ta' għax għanna ħabta ngħaddu minn ġurnata l-oħra, minn ġimgħa l-oħra, bl-attivitajiet puerili tagħna u maħniex kapaċi nisfidaw lil nfusna. Irredna bir-realiżmu tiegħu, iġibna f'sensina biex ma nibqgħux fis-sakra. Salamun fatti f'nofs il-ktieb jgħid aħjar tattendi funeral minn festin. Għaliex? Għax f'waqt funeral tidħol ġewwa xortok. U tibda taħseb. Vera? Il-ktieb huwa wkoll apologetiku, qiegħed jagħti difiża għal fidi tagħna. Qed jgħid li maqtu hemm minn Alla, maqtu hemm minnu, l-eżistenza umana hija enimma. Ħaġa moħġaġa. Hija insinifikanti, hija bla valur. Imbagħad tajt qalbi biex naraf l-erf u naraf il-bluwa u n-nuqqas taqal u ntbaħt li da kollu huwa ġiri wara r-rieħ għax fejn hemm ħafna erf, hemm ħafna nkwiet. U vera, min taraħ jitħaw jiċċaċra il-baħnan. Ma nix qed ngħidu li ma nifirħux ta' nifirħu. Imma ħafna drabi kif ngħidu bil-Malti jifraħ għax baħnan. Qatt ma konsidra dal-mistoqsijiet. Min iżid erfu, iżid l-għali tiegħu jgħid. Iżid l-għali tiegħu. L-evidenza empirika li jippreżentana Salamun qed jgħidilna nara provajt 1000 ħaġa. Tajjeb, kollha jwasslu għal konklużjoni waħda. Fidi falla. Fidi falla. Huwa l-uniku vjal għas sodisfazzjon u l-uniku triq għat-twettiq u l-kuntentizza vera. Voltaire kien awtur famuż Franċiż atew joqgħod jiżżuffjetta għamel ħajtu jiżżuffjetta bil-Knisja u saħansitra balla l-imbierek. U darba tangin ċik għala dejn, darba qal kieku Alla ma jeżistix ikonna bżonn nivvintawh. Tajba. Kieku Alla ma jeżistix ikonna bżonn nivvintawh għax kieku tgħid x'inhu l-iskop? Fejn żbalja Voltaire huwa li Alla attwalment u hemm huwa s-sors ta' kull ħajja u s-sinifikat tagħna nsibuh biss fih. Kieku kollok tagħti plott tal-Bibja kollha, il-Bibja. Hija ġabra ta' 66 ktieb, imma x'inhu l-messaġġ ċentrali tagħhom? Ħolqien waqa' fitwa. Jew ħolqien waqa' ħolqien ġdid. Dik hija l-plott tal-Bibja. Fl-ktieb tal-Ekklesjasti jafas l-aktar fuq il-waqa'. X'ir-riżulta bil-waqa'? ħavellim ħakka l-ħavellim. Għaliex nħossu li kollox huwa fieraħ minħabba tnub. Appena bdew nirrealizzawha din, nibdew nduru fid-direzzjoni korretta. Nibdew ngawdu l-ħajja kif inhi. Il-konklużjoni allura ta' Salamun hija ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu. Konklużjoni isa musmar li sammarulek solidu. Ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu. Ir-reazzjoni raġonevoli tagħna l-ħajja fidi falla u bidjenza lejh. Fidi falla u bidjenza lejh. Il-messaġġ ma nistgħux nimmissjawh. Tikkonsidra l-ħajja biċ-ċikli tagħha, cycles għaddejjin, ishom bla skop bil-paradossi li ma tistax tispjegahom. Forsi tħajja tikkonkludi li huma futili, bla sens, għax ma tistax taraf l-iskop aħħari, però Salamun jatina l-iskop l-aħħar, jatijulna ċaru tont. Il-konklużjoni wara li jinstama kollox hija din. Ibża minn Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu għax dan huwa d-dmir ta' kull bniedem. Id-dmir ta' kull bniedem. Li tibża minn Alla. Hemmhekk il-sinifikat
ta' bilħaq niskopruh. Għaliex iridu niftakru l-aħwa illi taħt ix-xemx f'din id-dinja hija bank bażwi ħafna biex tinvesti l-aħjar investimenti tiegħek fiha. Għaliex? Għax tħallihom warajk kif għamel l-Urwa Solej. Kien sinjurun irjali u xorta ħallihom warajh. Id-dinja hija bank bażwi biex tiddepożita l-aħjar investimenti tiegħek ir-ruħek stess. Rridu nkunu nafu allura kif il-ħajja se ngawdija. Kif se ngawdija. Għax hu jgħidilna kemm il-darba gawdi l-familja, gawdi x-xogħol tiegħek, dawn huma doni minn għand Alla. Kif se ngawdija? L-għaref l-għaqli jiftakar falla. Kapitlu 12 jgħidilna ftakar issa fil-ħalliq tiegħek f'jiem żożitek. Aktar ma vera tidħol f'relazzjoni vitali mal-Alla minn kmieni tant l-aħjar. Tant l-aħjar. Minn żożitek qabel ma jaslu l-jiem koroħ u joqorbu snin ma tinti tgħid għalihom ma jogħġbunix. Għax tibda tixjieħ u tibda tara kollox bi kbir. U tibda tara kollox ġurnata oħra. Ftakar fil-ħalliq tiegħek meta għadek fil-fjur ta' ħajtek. Dan huwa l-muftieħ reali illi minn fruwa taqleb għal fidi, minn disperament taqleb għal direzzjoni tajba. In-nies li jgħixu b'fiduċja u f'ubbidjenza minn Alla jarfu li finalment Alla se jiġġudika lil kulħadd. Vers 14, l-aħħar sentenza tal-ktieb, għax Alla jagħmel ġudizzju minn kull ma jsir, minn kull ħaġa moħbija, sew tajba u sew ħażina. Ġifieri, kwalunkwe opra tajba li għamilt, Alla jaf li għamilta. U kwalunkwe ħaża li għamilt fil-pubbliku jew fil-privat, fid-der jew fil-moħbi Alla jafja. U allura fl-aħħar nett tal-ktieb jagħtina l-muftieħ u jgħidilna l-ħajja fija sinifikat għax se nidru quddiem il-ħalliq tagħna għal ġudizzju. Issa ħajibqa' 9 biljun mistoqsija mhumiex imwieġba matul ħajjitna hawnhekk. U ma nippretendux aħjar minn hekk. Imma li nafu huwa illi se jkun hemm ġudizzju. Se nagħti rendekonti nnifsi. U allura l-ħajja fija valur. Għaliex iva biex ikun fija valur irridu xi ħaġa li tmur lilien minn dil-ħajja. Lilien minn dil-ħajja. Salomon jafferma illi hemm ħajja wara l-mewt. Wara l-bniedem imut jgħid illi il-ġisem tiegħu imur lura li trab u l-ispirtu tiegħu jirritorna lejn Alla li taħ. L-ispirtu tagħna. Jien, l-individwu li huwa jien se nidher quddiem Alla, il-kreatur u l-imħallef tiegħi. L-atej dak li mhux balla qed isiru moħda ta' żmien. L-atej jgħidulna intom il-Kristjani iskom tfal kejknin. Tibżaw mid-dlam u allura vvintajtu lil Alla biex ikolkom wens, ikolkom faraġġ. Qed tifhem. Imma qegħdin tagħmlu pat-tfal kejknin nikbru jgħidulna. Qed tifhem. U aħna jgħidulhom u intom tibżgħu mid-dawl. Intom tibżgħu mid-dawl. Ġesu ġie bħala d-dawl fid-dinja biex qal d-dawl tad-dinja ma jimxi warajja, ma jimxiex fid-dlam iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. Min qed jagħmel ħaġa sensibbli? Min qed jagħmel ħaġa sensibbli? Illi nibqgħu fid-dlam jew noħorġu għad-dawl. Ġesu dak li jagħtina allura il-sinifikat vera fil-ħajja. Dak li bata għal dnubietna l-ġust minflok l-inġusti biex ressaqna lejn Alla. Tafu intom kif l-Apostlu Pawlu darba ddikjara li Kristu għal tagħna. Le, billi taqra l-ktib tal-Ekklesjasti u Ġob u Salmi u l-bqija tal-Kodba Sapjenzjali, b'daqshekk m'intix ħassir għaref. Dak huma biss bħal dik it-tabella forma ta' vleġġa li fuq hemm miktub mellieħa. Meta taraw taqra ma jfissirx inti qiegħed il-mellieħa. Ifisser biss f'liema direzzjoni hija l-mellieħa. Trid tivvjaġġa f'dik id-direzzjoni kollha jagħtu xhieda dwar Kristu. Tal-Kodba kollha jagħtu xhieda dwar Kristu jippuntawna lejh. Il-kwistjoni vitali allura hija li rridu neqdew b'dan l-omor qasir tagħna biex inħejju għall-eternità.
biex nħejju għall-eternità. F'nofs il-tip Salomon jgħid kelb ħaj aħjar minn il-jum mejjed. Hekk fid-daqqa kelb ħaj aħjar minn il-jum mejjed. Għaliex? X'qed jgħidilna sakemm għasfadilkom in-nifs aħsbulu sakemm għadkom in-nifs. Il-predikatur allura qed jgħallimna illi aħna l-fidili ninsabu pellegrini f'dinja taħt ix-xemx. U nammettuha u iva realistiċi biżżejjed biex ngħidu hawnhekk minn hawnhekk għaddejjin. Da mhux postna, di mhix il-belt permanenti tagħna, aħna wkoll ċittadini ta' Smewiet. Ġesu bil-fidwa tiegħu għandna dritt li nkunu ċittadini ta' Smewiet. Illi wkoll jgħallimna kif ngħixu fost il-frustrazzjonijiet profondi u t-tensjonijiet ta' żmien preżenti. Imtaqqal bid-dnub. Jgħallimna kif interqu minnu. Fina hemm il-ħsieb tal-eternità. F'kull bniedem Alla tefa' fih il-ħsieb tal-eternità. Kapitlu 3 vers 11. Jgħidilna Alla għamel kollox ta' f'waqtu qiegħed ukoll f'qalbu li l-bnedmin il-ħsieb tal-eternità. X'qegħdin nagħmlu bih dak il-ħsieb? Qegħdin nordmuh fina? Qegħdin nagħtuh? Qegħdin nitfawlu l-ilma? Jew qegħdin nikkoltivawh dak il-ħsieb tal-eternità? Dak il-ħsieb tal-eternità Alla tefgħu fina biex jgħidilna li intom tistgħu biss tkunu sodisfatti b'Alla etern. B'Alla etern. Il-bniedem fuq l-art ikun jew jibda jkun biex ikun sodisfatt. Nikkonkludu billi ngħid. Għejx taħt ix-xemx, iva, taħt ix-xemx qegħdin. F'dinja illi dik li. Għejx taħt ix-xemx vista lil hinn mix-xemx. Amen.